Nagħti kondoljanzi f'ismi, f'isem il-familja tiegħi, f'isem il-grupp parlamentari kollu nazzjonalista l-Aziza Marina, dal-għodu kellimta ovvjament b'qalba maqsuma anka tlabta biex niddedika d-diskors tiegħi dal-għodu fil-konferenza tal-EY lil Robert. Naf kemm Marina kienet bastun għal Robert, il-familja kollha tiegħu bla dubju kondoljanzi anke lilhom. Dan saħħu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'tislima illi ingħatat fil-Parlament fġieħ il-memorja tad-Deputat Parlamentari Nazzjonalista u ex viċi-kap tal-Partit Nazzjonalista Robert Arrigo. Bernard Grech sostna li Robert Arrigo baqa' konsistentement jaħdem biex jgħin lil ħaddieħor wasqar illi fl-aħħar ġimgħa ta' miegħu fejn sal-aħħar baqa' jitkellem kif se jkun qiegħed jgħin f'dak li għandu x'jaqsam is-settur turistiku b'entużjażmu li ma bħalu. Il-Prim Ministru Robert Abela min-naħa tiegħu saħaq illi pajjiżna tilef ġentlhom u bniedem sensittiv għal bżonnijiet ta' ħaddieħor. Dak kien Robert Arrigo illi għamel suċċess fil-ħajja personali tiegħu imma baqa' konsistentement tant viċin iż-żgħir u l-batut, ġifieri li kien u personali, individwalment isegwi numru ta' każijiet biex jara illi l-inqas privileġġjati fis-soċjetà tagħna ikunu dawk li jirċievu l-ikbar għajnuna. L-Speaker tal-Kamra tad-Deputati Angelo Farrugia stqarr illi Robert Arrigo ma kienx jagħmih il-partiġjaniżmu u kien raġel illi ħabbu kulħadd. Dak kien Robert Arrigo. U għalhekk jiena rispettivament mit-twemmin politiku tiegħu ħabbu kulħadd. Kien persuna li kien kapaċi jagħmel il-ġid notwithstanding illi forsi aħna bħala pajjiż għadna ftit polarizzat. Bid-deputati l-kol viżibilment kommossi ġiet osservata wkoll minuta silenzju b'rispett lejn il-memorja tad-Deputat Nazzjonalista. Robert Arrigo kien daħal fil-politika fl-1994 meta ġie elett bħala l-ewwel sindku ta' Taslima u kien ikkonfermat f'din il-kariga fl-elezzjoni tal-1997, sena 2000 u 2003, bżieda fil-voti minn elezzjoni għall-oħra. Fl-elezzjoni ġenerali tal-2003 Robert Arrigo kien elett għall-ewwel darba fil-Parlament kif baqa' jagħmel ukoll fl-elezzjonijiet ta' wara sal-aħħar waħda f'Marzu illi għadda fil-Parlament u serva diversi karigi parlamentari. Wara l-elezzjoni ġenerali tal-2017, Robert Arrigo kien elett b'maġġoranza qawwija bħala viċi-kap tal-Partit Nazzjonalista għal ħidma fil-partit, fejn baqa' jisservi sa tmiem tat-terminu aktar kmieni din is-sena. Fil-bidu ta' din il-leġislatura huwa ntażel mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech bħala il-kelliem għat-turiżmu illi kien suġġett tant tal-qalb Robert Arrigo. Tant ġie konfermat li l-pajjiż se jonora lil Robert Arrigo fġieħ ir-Repubblika fit-13 ta' Diċembru illi ġej.